l-Evangelista kien ikun korrett kieku qal li Alla hekk ħabb id-dinja li bat lill-ibnu l-waħdini. Imma għażel verb differenti, mhux li bat, imma li ta. Hija posture differenti, huwa ġest differenti, huwa l-ġest ta' dak li jrid jagħtik qalbu. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta'. Kristu huwa l-għotja tal-Alla għalina. U bil-grazzja tal-Alla ħna mhux biss smajnieh dan l-Evanġelju, imma l-qajnieh u għal-ferħ kontinwu tagħna li Ġesu li twielet għax miet għam il-mewt u għal-ħellis tagħna. Dakinhar li twielet f'Betlehem. Ftit kienu n-nies li marru jżuruh ir-rajja u aktar tard ġew dawn il-maġi mill-vant. Ma nafux fuqhom. Ma kienux slaten. Ma nafux eżatt il-pajjiż li kien li ġew minnu, min jgħid il-Persja, min jgħid l-Arabja. Kien minn fejn kien? Kienu ġentili bħalna, ir-rappreżentanti tagħna l-ġentili. Li Alla fil-providenza tiegħu bagħatilhom din il-kewpa li waslithom saħdejh. U jgħidilna Luqa li meta daħlu fil-post fejn kien u raw lit-tarbija m'ommu Marija, dawn niżlu fl-art u tawh ima. U dak naħseb għandha tkun it-tweġiba tagħna meta niltaqgħu ma' Kristu. Li ninżlu għarku btejna quddiemu u nadurawh. U tawh ukoll qotjiet, teżori, deb, inċens u mirra. Naturalment ġabu minn pajjiżhom dawk il-ħwejjeġ dik l-għotja prezzjuża li setgħu jġibu ċertament it-tlett oġġetti li tagħhom kienu oġġetti ta' valur. Jekk għandhom x'sinifikat simboliku jew le ma nafx, onestament. U ma rridx inkun dommatiku fuq it-tifsira ta' xi fisser id-deb. Għalkemm id-deb jintuża anke fl-iskrittura bħala simbolu reali, l-kuruna ta' David kienet ta' deb jgħidilna. U l-inċens li ċertament kien jintuża fit-tempju għal ima ta' Alla. U l-mirra. Nikodemu ġi u ġab il-mirra u ħwawar oħra biex jidilku l-ġisem mejjet ta' Ġesu qabel id-difna. U x'inhu? Jekk għandhomx tifsira simbolika jew le, il-verità li Ġesu huwa sultan u allura rridu nissottomettu ruħna għalih li Ġesu huwa Alla huwa xieraq li aħna nqimuh u li Ġesu bata u miet biex jikseb il-fidwa tagħna u għalhekk irridu mhux biss nafdaw fih imma nkunu grati tul umurna kollu. Id-deb sit nofrilek. Għax tiegħek kien lan li ġej hawn fuq artna biex taħkem, Sultan. Inċens jien nofrilek li l-liben divin int ħlaqtni u tajjixni int Alla ħanin. Il-mirra wkoll semek salib it-tbatija għax dan int għamiltu bimħabba għalija. Deb, inċens u mirra. Qadi u ima nagħtik għal fidwa fik nafda biex nibqa' ngawdik.